Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, illum raġanna programm ieħor ma' Vince Karabot il-Bukku li ħajsammalna programm mill ħasem fiħu u fl-istess ħin nitkellmu xi ftit fuq dan il-programm. Dan il-programm li għandek Vince merħba l-ewwel ħaġa mi qiegħed Janni u jdinna fejn sar. Nannu jiena Ograzio Garawa Użeppi Zebbuġi Użeppi Xakkajr, għanta ġanna bar żejtu. Sewa. Xi kemm ilu li sar dan, xi kemm ilu? Fis-sena 2000. Ima ilu ħafna xi kemm ilu 4 xhur 5 xi kemm. Xi ħaġek. Xi ħaġek. U fuq battuha, fuq nitkellmu. Bħet ngħidlek Ġorġ tajtielek u ma nafx jiġifieri. Mela ħa nisimgħu mill-ewwel u nagħlaq xi waħda biex ħajftu.
Emmek ikonna nieqfu għaliex il-ħin jafas, pero jina ningrazzjakom kienet nistgħu ngħidu serata tajba hawnhekk u kallarit inkomplu il-ġimgħa d-dieħla. Ningrazzja l-Vincent u ningrazzja lilkom. Insellmilkom. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.